Suġġett bħal l-użu ta' sustanza fost iż-żgħażagħ għandu jkun diskuss skont ir-riċerka u l-evidenza u għabbażi ta' dan il-ħsieb li l-Fondazzjoni Save Alive ikkummissjonat stħarriġ anke fid-dawl tas-sitwazzjoni attwali tal-pandemija. Hekk spjega d-deputat nazzjonalista Claudio Grech li ftit jiem wara li kien elett fil-Parlament ħoloq il-fondazzjoni iffinanzjata mill-onorarja tal-Parlament matul konferenza tal-aħbarijiet. Claudio Grech qal li l-istudju juri l-istampa fatwali skont metodoloġija xirqa u b'mod indipendenti. Dan anke għax iħoss li d-dieqa fajnejn il-ġenituri li għandhom lil uliedhom maħkuma mill-użu ta' sustanzi hi kbira wisq. Studju illi juri l-informazzjoni kollha li teżisti dwar l-abbuż ta' droga u dwar l-użu ta' droga miż-żgħażagħ però fuq kollox ukoll tagħti sensiela twila ta' rakkomandazzjonijiet illi jien kieku kelli niġbor kollox ewlen fosthom huwa l-prevenzjoni kemm importanti illi fil-familji tagħna, fl-iskejjel tagħna, fil-komunitajiet tagħna nagħtu l-importanza kbira il-prevenzjoni. Id-deputat nazzjonalista faħħar l-impenn tal-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta li ħadmet fuq dan ir-rapport xhieda tal-impenn biex il-ħidma politika issir skont l-evidenza u mhux kif wieħed jiġi f'moħħu. Min-naħa tiegħu id-dekan tal-fakultà Andrew Azzopardi qal li wara rapport bħal dan id-diskussjonijiet fil-Parlament m'għandhomx jibqgħu trivjali. Dan għax pajjiżna qed ifalli maż-żgħażagħ meta naraw li organizzazzjonijiet bħal Caritas, l-Oasi u oħrajn qed jiżdidilhom ix-xogħol. Andrew Azzopardi qal li meta l-politiċi jilleġislaw iridu jaħsbu biss fin-nies. Dan fil-waqt li appella biex kulħadd jaħdem flimkien ħalli l-istudju ħalli l-frott u jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Anke l-professur Marilyn Clark mid-Dipartiment tal-Psikoloġija qalet li l-politiċi ta' pajjiżna għandhom jaraw li d-deċiżjonijiet jittieħdu fuq l-evidenza. Naħseb l-iskop ta' dan ir-rapport kien li jiġbor snin ta' evidenza u jipprova jinterpretom fuq dak il-knowledge kollha li għandna fuq iż-żgħażagħ adolescenti żgħar kif ukoll fuq iż-żgħażagħ iżjed maturi li aħna nsejħulhom emerging adults. Min-naħa tagħhom l-Speaker u d-Deputat Speaker faħru l-inizjattiva ta' Claudio Grech li qed juża l-Fondazzjoni Save Alive biex jgħin lil dawk li l-aktar għandhom bżonn. Angelo Farrugia appella lid-deputat nazzjonalista biex ipoġġi dan ir-rapport fuq il-mejda tal-Kamra biex ikun ta' referenza għal ħidma tad-deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Anke Claudette Buttigieg qalet li tistenna bil-ħerqa li taqra r-rapport ħalli tara li d-deċiżjonijiet jittieħdu b'responsabbiltà.